Spettaklu f'idejk. Grazzi, permetti li najt żewġ kelmi żgħar ma lajt wara l-kanzunetta għaliex qegħdin fi żmien meta sfortunatament ħafna drabi jkun ħafna inċidenti wara x-xorb żejjed u jien ktibt kanzunetta ftit ta' snin ilu, xi seba' snin ilu bl-isem ta' ħatini pint oħra li fiha żewġ messaġġi. Messaġġ biex ma nixorbux hekk inkunu se nsuqu, jew kellha ma nsuqux hekk inkunu xrobna, u l-messaġġ lieħor li ħadd pjaċir ħafna lir-rej ukoll matul dawn it-tliet ijiem anke ġab hawnhekk il-bank tad-demm, kemm importanti d-demm. Għatini pint oħra għandha twist tajjeb ħafna u daxej rokla Maltija, qed tagħmel toġobkom. Sinjuri Enzo Guzman. Grazzi. Għatja dil-weekend, memx tagħmel ħej, it-tassa vojta ma fiha xejn. Niflaħa l-oħra u anki t-nejn, fi gwarta nasal, laħsib ta' xejn. Jien il-sor tajjeb, kontrol perfett, absal pedala u isni farfett. Wara l-istering, jien il-sultan, xietri t-suqni, min ix-xurban. Għatini bint oħra, għatini bint oħra, għatini bint oħra, sabieħ. Għatini bint oħra, għatini bint oħra, x-xorb, jina niflaħ għalieħ. Jew nixorbu, niċċelebraw, jgħat imbeżak, mel jimbabaw. O għadu kmieni, għadam irraħ, toqoċ taċċiba, jisek iblaħ. Dal-waqt nizzewweġ ken jimferħan, għatini ċwibet le mini ċurban. Għamil bint oħra, oħra għattrie, toqoċ tinkwita, mux spirtur i. Għatini bint oħra, għatini bint oħra, għatini bint oħra, sabieħ. Għatini bint oħra, għatini bint oħra, x-xorb, jgħan niflaħ għalih. Spinċajt minn xogħli, dritt lejn id-dar, għal ħdejn u lidi, kien daqsxejn xmar, bitlikki tlikki. Biex nasal żgur, fil-lejn ta' ġewwa, fuq il-mutur. 50 sekondi, sibt ruħi hawn, miksi bil-faxex għax xi ħadd xurban. Il-kontroll tilef u għamilna tħin, smajt li ħallina kellu biss 20. Għatini bint oħra, għatini bint oħra, ma jafux u s-ser ngħix u sakemm. Għatuni bint oħra, għatuni bint oħra, imbirek minn taħt dan id-demm. Għatuni bint oħra, għatuni bint oħra, x'din ħajti tal-waqt intemm. Għatuni bint oħra, għatuni bint oħra, kif nista' jingħix minn għardem. Hemm bżonn ta' bint oħra, u oħra, u oħra minn għandek li qed tismani hemm. Hemm bżonn ta' bint oħra, u oħra, u oħra. Tar-rigal tan prezzjuż li hu id-demm. Unittamaw li messaġġ jasal.